l-investiment li jattamlu fil-faċilitajiet sportivi, din hija xi ħaġa li hija kruċjali. Kruċjalissima. L-investiment fil-sports naħseb li f'dar tliet snin kien wieħed trement. Kien wieħed qawwi ħafna. L-ewwel nett aħna għamilna numru ta' affarijiet, mela rajna x'għandna. Jiġifieri jien naf kellna l-sports complex sabiħ ħafna tajjeb ħafna tal-Kottonera. Kenna l-sports complex tal-Qroq fejn hemm il-pixxina nazzjonali, kenna tal-Marsa. Rajna x'għandna. U li bdejna għadna mela ra. Tal-Kottonera għadna kif nistgħu ntejbu oħda. U tejjibnieh biex jil-iktar sports biex nimmassimizzaw l-uża tiegħu u fil-fatt illum huwa ċertifikat mill-UEFA li jista' jilqa' kompetizzjoni Ewropej fih tal-futsal. U fil-fatt kellna kompetizzjoni Ewropej, tournament Ewropej rikonoxxut mill-UEFA ġifieri dan mhux ġust hawnhekk u qed jilqaħa fiha. Tal-qroq bl-istess mod tejjibna wkoll b'dan il-mod u għadna titjif hemmhekk irid ngħid li meta titkellem fuq il-pixxina nazzjonali dak il-kumpless biex tirranjah ta' biex tmexxih fis-sena operat għandek 1.7 miljuni. Biex isaħħan il-pixxina 600,000 euro biex isaħħan il-pixxina biss. Biex iżomma fit-temperatura illi għandek bżonn. Ekku, ma hija tisix ukoll hija Olimpika. Issa hemmhekk ħanagħmlu Akkademja tal-Snooker, għandna Martial Arts illi għaddejjin hemmhekk, għandna diversi tip għaddej. Dis-sena lestajna wkoll il-kumpless il-ġdid ta' Ħalkirkop. Hemmhekk għandek madwar 4 miljuni oħra minn fuqin fil-kumpless ta' Ħalkirkop. Dawn huma normalment ħafna minnhom jintużaw għal sportiva għal kompetizzjoni differenti volleyball għaw water polo, basketball u affarijiet oħrajn. Imma mbagħad anki hawnhekk il-filosofija ta' separazzjoni bejn l-elit u l-grassroots għamenja fil-fatt din is-sena, is-sena li għaddiet, anki kellna dak l-Adventure Park illi nidejna. L-Outdoor Fitness Center illi għamilna ta' għali, Adventure Park ieħor ma' l-Scouts fejn għandhom 4,000 membru. Jiġifieri għandek wieħed ix-xemxija u wieħed ta' għali dawk iż-żewġ Adventure Parks. Iktar minn hekk ukoll tajna numru ta' artijiet lill-laqdiet sportivi biex huma wkoll ikunu jistgħu jinvestu huma. Fil-fatt bħalissa għandna 124 biċ-ċart pubblika għand laqdiet sportivi b'valur ta' 46 miljun mhux ċajta.